Dedikazzjoni u passjoni f'wirja li tikkonsisti f'192 ritratt, kollha f'post wieħed u ta' fotografu wieħed. 29 sena f'ritratti tal-Belt Valletta li turi trasformazzjoni li l-Belt Kapitali Maltija għaddiet minnha. Il-fotografu David Pisani bħalissa qed itella din il-wirja ta' ritratti li ħaf il-Belt li tant iħobb. David saħaq li hu dejjem ra żbuħija tal-ħajja li toffri l-Belt Valletta, fost oħrajn b'diversi postijiet abbandonati u li ftit huma dawk li apprezzawhom. Jgħid li l-belt li kien jaf qabel spiċċat u nbidlet ta' taħt fuq, iżda gburi li bir-ritratti tiegħu jista' juri din it-trasformazzjoni. David Pisani jispjega aħjar dwar kif ġiet l-idea ta' din il-wirja. Ovvjament jiena bdejt kelli 17-il sena dak iż-żmien, kont nara ċertu żbuħija fil-bini, fil-port, anki meta kien forsi mhux irrestawrat kif nafuh illum, imma kien hemm ċertu żbuħija u kien hemm ċertu ħajja wkoll. Naħseb it-title Vanishing Valletta talludi wkoll għal fatt li llum il-beltin m'għadhomx il-belt biex niftehmu. David qalilna li dan kien proċess twil u li jkonsisti f'ħafna ħin u xogħol. Huwa proċess twil, jiena ovvjament kont naħdem l-antik biex niftehmu bil-film u bqajt sal-lum. Ġifieri kull ritratt hawnhekk huwa stampat minni fuq karta normali, mhux fuq digital jew computers, m'hemm xejn elettroniku hawnhekk. U kompla jgħid li din il-wirja tfisser ħafna lih, iżda wkoll wirja li għandha valur storiku u artistiku. Sodisfazzjon kbir wara 30 sena xogħol li fl-aħħar almenu waqqatta u għalaqta. U xi jfissru għalik? Xi jfissru għalija memorji sbieħ immens, memorji sbieħ ta' kemm qattajt żmien il-belt jiena. Din l-ewwel wirja ta' dan it-tip f'pajjiżna, hekk kif qatt ma kien hemm wirja b'numru daqshekk kbir ta' ritratti dwar il-Belt Valletta f'post wieħed. Wieħed jista' jmur jara din il-wirja ġewwa ċ-ċentru ta' Kavallier ta' San Ġagbu fil-Belt Valletta.